15 miljun u nofs euro qed jiġu allokati mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali biex jitwettqu 3 proġetti ġodda fil-qasam tas-saħħa. 3 miljuni u 600,000 euro se jkunu dedikati għal proġett biex jitjieb is-servizz li jingħata fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex billi jiġi introdott apparat ġdid f'sitt oqsma differenti tal-isptar, inkluż it-teatru tal-operazzjonijiet, il-Union tal-Endoskopija, CCU u l-qasam ta' l-ostetrija u ġinekoloġija. 3 miljuni u 400,000 euro oħra ser jintużaw biex jinxtara apparat modern u tal-aħħar teknoloġija fil-qasam tal-screening mid-Dipartiment tas-Saħħa billi itejjeb il-kwalità ta' kura li tingħata lill-pazjenti Maltin. 8 miljuni u 400,000 euro se jservu biex titwaqqaf unit għal valutazzjoni medika ġdida fl-Isptar Mater Dei. Lan tal-proġett huwa li jimbnew żewġ eswali ġodda fl-isptar li ser jakkomodaw 68 sodda ġdida u li se jkunu dedikati għal pazjenti f'sitwazzjoni akuta biex jingħataw attenzjoni aħjar u aktar effiċjenti. Mill-Fond Soċjali Ewropew se jkunu allokati 3 miljun u 800,000 euro li ser jgħinu biex madwar 1400 ħaddiem jingħataw taħriġ biex jitejbu l-ħiliet tagħhom. L-għaddiet u istituzzjonijiet li ser jibbenefikaw huma l-UHM, il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Opportunitajiet Indaqs, Transport Malta, il-Kunsill Malti għall-Isports u d-Dipartiment tas-Saħħa. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg ħeġġeġ biex aktar għaqdiet u istituzzjonijiet jieħdu l-inizjattiva u japplikaw għal fondi Ewropej mill-Fond Soċjali Ewropew biex bekk ikomplu jinkoraġġixxu l-kunċett ta' tagħlim tul il-ħajja.